Bis-saħħa tagħkom il-kol, ta' kull wieħed u ta' kull waħda minnkom. Bis-saħħa tal-ħidma ta' kulħadd flimkien. Għaliex dik hija l-qofol ta' kollox, it-teamwork. Is-somma li jinġabret illum f'din il-maratona hija somma ferm sabiħa ta' 329,000 euro f'182. Grazzi, grazzi u grazzi. Ma għandix kliem biex nirringrazzjakom. Din kienet is-somma finali miġbura mill-Partit Nazzjonalista waqt il-Maratona tal-Ħadd, maratona illi matula l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar it-tama ġdida li l-poplu qed jaħdem qati ħalja. Tama il-Partit Nazzjonalista twassal fid-djar tan-nies b'ħidma kontinwa. Waqt intervista fuq Net Television Bernard Grech tkellem dwar diversi proposti li l-Partit Nazzjonalista ressaq fl-aħħar xhur fost oħrajn li titneħħa t-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-Uli tal-Ħajja li jingħata appoġġ lil dawk li qed iħaddmu permezz ta' tax credits fil-waqt li jinħoloq Fond Nazzjonali għall-importaturi. Naf fil-waqt li insista fuq il-proposta ta' Nsewja li t-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro tal-overtime u l-part-time titneħħa. Ma dawn imbagħad hemm miżuri oħrajn illi jkollha jorbtu mal-mudell ekonomiku ġdid, mudell ta' eċċellenza, ta' kwalità fejn aħna se mmorru għal ekonomija li fiha nkun qegħdin nattiraw setturi ekonomiċi ta' kwalità, se nkunu qegħdin nollu l-standards u allura nollu l-pagi tal-Maltin u tal-Awċin kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kwistjoni ta' Manuel Island u reġan Sista sabiex il-gvern ikun trasparenti u jara sow jinkisrux xi kundizzjonijiet. U affakkar kif diġà kien hemm obbligi li għalihom ħlejna bħala pajjiż mal-400 miljun euro. Għal-stant wieħed irid jara x'riperkussjonijiet jista' jkun hemm. Naf il-waqt li fakkar kif se jiddiskuti u jifhem il-petizzjoni brabta ma' dan il-każ. Diġà għaddejna minn sitwazzjoni fejn il-poplu Malti ħallas 400 miljun ta' xejn, ġifieri kieku kelli nippreferi nħallas il-flus biex il-poplu Malti jieħu xi ħaġa, però ma nistgħux tinjoraw illi hemm kuntratt. U allura l-istedina tiegħi se tkun ċara u ħatibqa' tkun ċara fuq il-gvern li għandu ikun trasparenti. Bernard Grech sostna wkoll illi il-gvern qed jiġi qawwi id-demokrazija, b'eżempju ċar ikun dak illi seħħ fil-Kunsill Lokali tal-Gargur.